Ismewwiet fil-Beach ta' Malta mis-senija jixeru bil-kbir nhar il-ġimgħa lejliet Santa Marija bi spettakli tal-lob tan-nar tal-ajru mill-imqabbin u l-qrendin. It-tnejn qalulna li qed iħejju spettaklu speċjali. Waqt żjara fl-Eliqi fil-limiti tal-imqabba sibna kollox f'postu għal Fireworks Spectacular 2026 fosthom it-torri ta' 63 metru. Kien baqa' biss ix-xogħlijiet finali fejn il-protekniċi tas-Soċjetà Santa Marija u Banda Re George Ħamsa bdew jagħtu l-wires bil-ħamrija. Il-ġimgħa 14 ta' Wissu għal-ħabta ta' 9 ħadna ħarqa ġdida u innovattiva li ħankunu din naraw l-ewwel darba f'Malta li tikkonsisti l-film il-fuq minn 10,000 mortal prattikament u kif ukoll diżinni innovattivi mill-art li huma tridimensjonali u kif ukoll mit-torri wkoll. Waħda mill-ikbar ħarqiet li qatt minna u nistennew jekk Alla jrid ikollna riżultat pożittiv. Fl-istess ħin raħal ġar tal-imqabba wkoll se jkun qed jagħti bidu għal spettaklu b'differenza mill-laqda tan-nar fih dan is-soċjetà mużikali Santa Marija tal-Qrendi. Hawnhekk sibna lil pirotekniċi għaddejn b'ħidma sfiqa f'xemx tiżreġ biex jumejn oħra kollox jimxi ħarir. The Conquest of Darkness ħajkun maqsum f'ħames partijiet, l-ewwel nibda b'nar sinkronizzat mal-mużika, ma' mortali tradizzjonali, u bad inkomplu b'nar sinkronizzat mal-mużika, għandna n-nar tal-art wara, fil-bypass tal-Qrendi, u mbagħad fl-aħħar nagħlqu bit-tapit li jkun ukoll sinkronizzat mal-mużika, li din is-sena tjala 10 snin anniversarju, allura għandna xi ħaġa speċjali iktar mis-soltu. Is-sur Zerafa qal li żgħażagħ Qrendin ħejjew ukoll spettaklu għal ħamis. Fl-aħħar tridu fit-13 issa sirna magħrufin għall-ispettaklu li jagħmlu żgħażagħ mill-pjazza hawnhekk jagħmlu niżlu l-arblu kbir tal-bandiera ġifieri daħlu l-gażinu u flokwi tal-lawra dina kbira illum saret verament popolari mal-Maltin u l-Awċin kollha. Wara dawn l-ispettakli mill-isbaħ hemm sena sħiħa ta' xogħol kif spjega s-sur Borġ Mifsud. L-ewwel jibda l-proċess tal-ippjanar, u mbagħad jibda l-proċess tal-manifattura. Ovvjament il-manifattura tan-nar hija staggered through iż-żminijiet għax tiddependi ħafna mit-tempo mill-klima. Allura bil-fors prattikament sena sħiħa. Il-lejla tal-ġimgħa fl-imqabba se tintemm bwirja ta' nar tal-art mekkanizzat fi triq il-konvoj ta' Santa Marija, uħud minnhom busa ta' kważi 40 metru.